kull min hu involut għandu jerfa' r-responsabilta. B'hekk biss jistgħu jiġu evitati dawn l-inċidenti. Hekk instaqar iċ-Chairman tal-OHSA Mark Gauci meta tkellem mal-Malta Today wara l-aħħar inċidenti li seħħew f'siti ta' kostruzzjoni. Bl-aktar każ riċenti jkun dak li fih miet żagħżugħ 20 sena fejn kollox kienu involuti xejn anqas minn 6 persuni li 3 minnhom spiċċaw l-isptar Mater Dei jissiltu għal ħajjithom. L-editorjal tal-Malta Today innota kif l-istess jiem ħaddim Tork ta' 42 sena spiċċa tilef ħajtu wara li waqa' minn għolli ta' Solaru Nofs waqt li kien għaddej bix-xogħol fi skola li għadha qed tinbena fl-Imsida. U ftit jiem biss wara Daniel Spiteri tilef ħajtu ħabta u sabta wara li waqa' madwar Solaru Nofs waqt li kien qiegħed jagħmel xogħol fuq saqaf ta' maħżen. L-editorjal tal-Malta Today jisħaq li għalkemm qegħdin jiġru dawn id-diskrazzi jum wara l-ieħor xejn mhu qed isir sabiex dawn l-inċidenti jiġu evitati. Fil-fatt l-editorjal jistaqsi għalfejn il-gvern qiegħed jaħli l-ħin minflok ma jieħu azzjoni li tista' ssalva l-ħajja ta' diversi ħaddiema. Skont il-Malta Today jidher biċ-ċar li l-istituzzjoni li qed tmexxi dan is-settur qed tfalli. Fil-fatt waħda mill-akbar noqqasijiet hija marbuta mal-liċenzja tal-kuntratturi, xi ħaġa li ma teżistix għalkemm ilha tiġi mwiegħda snin. Il-Gazzetta tfakkar li jekk kif it-tobba għandhom bżonn il-warrant sabiex jipprattikaw, il-kuntratturi għandhom ikollhom liċenzja apposta sabiex ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin bi proġett ta' kostruzzjoni. Barra minn hekk l-editorjal insista li dawk il-kuntratturi li jonqsu milli jissodisfaw l-obbligi tagħhom jew jiksru r-regoli għandhom jiġu eksklużi awtomatikament, speċjalment fir-rigward ta' kuntratturi li jingħataw kuntratti tal-gvern. L-editorjal tal-Malta Today saħaq li tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-gvern irid jieqaf illum qabel għada.